L-għada li l-professur Edward Scicluna kien fost diversi persuni li tpoġġew taħt akkuża brabta mal-konċessjoni tal-isptarijiet, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Parlament għandu jitlaqqa b'urġenza biex tkun diskussa l-pożizzjoni tiegħu bħala Gvernatur tal-Bank Ċentrali u Deputat Chairperson tal-Awtorità għas-Servizzi Finanzjarji għax baqa' ma warrabx minn dawn il-karigi. Fittra li bat lill-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li għandu jkun il-Parlament li jeżiġi u jiżgura li mill-ġdid jirrenjaw is-serjetà u l-kontabbiltà fl-istituzzjonijiet u li l-ebda interess personali ma jirbaħ fuq l-interess tal-pajjiż. Irrimarka li l-professur Scicluna mhux biss ma warrabx mill-karigi li okkupa iżda informa lid-delegati tal-Partit Laburista li se jibqa' fil-karigi għal raġunijiet politiċi. Dr. Grech qal il-professur Scicluna qed jirrifjuta li jagħmel dak li hu mistenni minnu fiċ-ċirkostanzi u fl-istess waqt jinjora lill-Prim Ministru. Argumenta li għall-Oppożizzjoni dan mhux aċċettabbli u juri nuqqas ta' tmexxija serja fil-pajjiż. Dr. Grech spjega li minħabba li l-Parlament jista' jiltaqa' b'urġenza jekk ikun hemm qbil bejn iż-żewġ naħat, talab biex l-Speaker jikkomunika b'urġenza mal-kap tal-Kamra tar-Rappreżentanti biex din it-talba tal-Oppożizzjoni tasal għand il-Gvern u ssir il-koordinazzjoni meħtieġa. Intant dwar l-istess suġġett, id-deputati Graham Bencini u Jerome Caruana Cilja qalu li l-professur Scicluna għandu jitlaq jew jitneħħa minn Gvernatur tal-Bank Ċentrali. F'konferenza tal-aħbarijiet biswit il-Bank Ċentrali ta' Malta, id-deputati nazzjonalisti qalu li minkejja dawn l-iżviluppi, il-Prim Ministru għadu ma ħa l-ebda azzjoni fil-konfront tal-professur Scicluna, minkejja li għandu l-poter li jneħħih minn kull kariga pubblika. Argumentaw li jekk il-Prim Ministru ma juhux azzjoni, ikun qed ikompli jarra reputazzjoni tal-pajjiż. Irrimarkaw li l-professur Scicluna m'għandux rispett lejn is-servizzi finanzjarji li fuqu bħala settur jiddependu eluf ta' impjiegi. Il-kelliema qalu li kull ġurnata li l-Prim Ministru jħalli lill-professur Scicluna fil-kariga ta' Gvernatur tal-Bank Ċentrali tkun qed issir ħsara li ddeskrivew bħala irreparabbli lill-pajjiż.